Il-ħadd fil-għaxija reġgħet spikkat il-qalb tad-debb tal-Maltin u Għawċin illi għal darb'oħra meta ġew mitluba jagħtu l-għajnuna tagħhom ma qadux lura. Dan wara li fit-tmiem il-ġimgħa nġabru xejn inqas minn 629,000 euro waqt il-maratona oħloq b'sima. Tul din it-18 edizzjoni ġiet ppreżentata maratona mxandra fuq l-istazzjonijiet ta' televiżjoni lokali maratona illi damet għaddejja komplessivament mal-21 sija fuq medda ta' 3 ijiem fejn hemm tokki ta' nofs il-lejl l-ammont kien jisboq sewwa nofs miljun euro. Dawn il-flus mogħtija mill-poplu ser ikunu qed imorru għal missjonijiet ta' Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl fil-Peru, Pakistan, Filippini u f'Malta stess ġewwa Dar San Giuseppe f'Santa Venera. Din is-sena lan wara din il-ġabra kienet fost oħrajn sabiex il-patrijiet tal-MSSP jagħtu jieklu lil numru kbir ta' familji li spiċċaw issofru l-ġuħ kawża tal-pandemija tal-COVID-19. Din il-maratona ixxandret b'mod dirett anke fuq Net Television.